Mitnejn daħlu fis-seħħa ta' restrizzjonijiet ġodda binati mal-COVID-19 fejn fost l-oħrajn kulħadd se jkollu bżonn ċertifikat validu tal-booster sabiex jidħol f'ristoranti, bars, clubs jew kazini, snack bars, cinemas, teatri, kazinos, gyms, swimming pools, spas, attivitajiet sportivi u attivitajiet tal-massa. Min tlaqqam biż-żewġ dożi fl-aħħar 3 xhur ukoll jista' jaċċessa dawn l-istabilimenti. Iċ-ċertifikat tat-tilqim kontra l-coronavirus jitqies bħala wieħed validu sa 9 xhur mid-doża tal-booster, b'eżenzjoni biss għal dawk in-nies li riċentament irkupraw mill-virus u għalhekk ma setgħux jieħdu l-booster. Dawk l-istabilimenti u organizzaturi li nqabdu ma jsegwux ma' restrizzjonijiet il-ġodda se jkunu suġġetti għal multa ta' 500 euro għal kull ksur. Barra minn hekk il-ħaddiema li jkunu f'kuntatt dirett man-nies għandhom l-obbligu li jieħdu l-booster tal-vaċċin iridu u ma jridux, għalkemm din ir-regola se tibda tapplika mill-ewwel ta' frar. Fil-waqt li dawk il-ħaddiema li ma jkunux f'kuntatt dirett man-nies huma eżenti milli jipprovdu ċertifikat validu tal-vaċċin fil-post tax-xogħol. Mitnejn ukoll l-użu tal-maskra fuq barra madux aktar obbligatorju għal dawk biss imlaqmin bil-booster, iżda trid tintlibes fi grupp ta' aktar minn 2 persuni. Dan fil-waqt li fir-ristoranti, bars u snack bars id-distanza soċjali m'għadix obbligatorja la darba l-klijenti u l-ħaddiema ikunu mlaqmin bil-booster. Sa dan it-tant fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 288 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna. Dan fil-waqt li 699 ġew reġistrati bħala mfejqin biex bekk il-każi attivi issa jammontaw għal madwar 9500. Bejn il-ħadd u tnejn il-pazjenti pożittivi rikoverati fl-Isptar Mater Dei komplew jiżdiedu hekk kif isset jammontaw għal 124 b'8 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Fortunatament ma kienet irreġistrata l-ebda mewta kawża tal-COVID-19 fl-aħħar 24 siegħa biex bekk il-vittmi f'pajjiżna baqgħu jammontaw għal 506.